L-erba' wara nofsinhar is-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar ser terġa' timtela bl-attività biex jingħaddu il-voti mixħuta fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tas-Sibt li għadda. Il-proċess tal-att tal-voti b'għaddej sa tard il-ġimgħa filgħaxija. Ir-riżultat uffiċjali mistenni s-Sibt filgħodu din il-ewwel darba fl-istorja l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali qegħdin isiru kollha f'daqqa. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt qal li l-lokalitajiet qasmu b'tali mod li jibqa' jkun hemm bilanċ politiku b'kollox l-att se jsir f'67 lokalità. L-ewwel grupp ħajkun qed jingħat l-erba', it-tieni grupp il-ħamis u t-tielet grupp il-ġimgħa. L-att tal-voti ħajsir dejjem jibdew jinfetħu l-kaxxi mis-satejn ta' nofsinhar, imbagħad il-proċess sabiex wieħed jibda josserva il-porza minn wara u minn quddiem dak il-proċess ħajibda fil-5:30 tal-lokalitajiet kollha. Jiġifieri anke jekk jinfetħu l-kaxxi u lestew dak il-lokal, irdu jistennew sal-5:30 sabiex jibda l-proċess u jibdew jaraw il-voti minn wara minn quddiem. Qal li r-riżultati ta' kull kunsill lokali se joħorġu f'ħinijiet differenti, spjega li r-riżultat finali joħroġ wara li jingħaddu l-voti kollha mixħuta fl-elezzjonijiet tas-Sibt li għadda. Jiġifieri jekk lokali jinnaf fih tliet kaxxi, ovvjament ir-riżultat ta' dak il-lokal ħajoħroġ ferm qabel lokali ieħor li għandu jinnaf 35 kaxxa. Jiġifieri l-riżultat huwa indipendenti, l-att tal-voti huwa indipendenti minn lokal għal ieħor. Għaldaqstant ma tistax tgħid fiex ħin ħajħorġ ir-riżultat finali għaliex għandek lokalitajiet żgħar, il-riżultat finali ħajoħroġ f'ħin ta' satejn jew 3 sigħat, mentri dawk il-lokalitajiet il-kbar jkun ħadd joħroġ tard flaxija għal ħabta qisu ta' 11 ta' bil-lejl. L-elezzjonijiet tas-Sibt li għadda se jeleġġu 459 kunsilli ġdid minn 736 kandidat. Għall-elezzjonijiet tas-Sibt li għadda kienu eleġibbli li jivvutaw aktar minn 341,000 persuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.